kollha naħdmu biex ikollna l-aqwa ħajja possibbli. Imma dan ikun inukli jekk ma jkollniex moħħna mistrieħ. U li dak li se naħdmu għalih se jibqa' tagħna. Mhux lesta nitlef dan kollu. Għalhekk it-triq li rid tal-Malta ser nażel għajjen. Din Malta li nemmnu fiha, is-saħħa lill-Maltin. Senjuri, lejla tajba, tletti muħra l-poplu Malti u għawċi u għam sejħ sabiex jivvota fl-elezzjoni tal-Kunsilli kif ukoll tal-Parlament Ewropew. Brabta ma dan l-appuntament elettorali l-Awtorità tax-Xandir fil-ġimgħat li għaddew tellet skema ta' xandiriet politiċi. Li ma skema se tiġi fit-tmiema l-lejla bid-dibattitu finali bejn il-Prim Ministru mixej tal-Partit Laburista Robert Tabela u l-Kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonista Bernard Gregg. Dan huwa dibattitu mifrux fuq sit round ta' mistoqsijiet, kull round ta' mistoqsijiet għandu tema marbuta u jwieġeb l-ewwel il-kap tal-Oppożizzjoni u jsegwi il-Prim Ministru. Fil-fatt l-ewwel tema hija marbuta mal-slogans li żewġ partiti għażlu għal din il-kampanja. Lejla tajba, Dr. Gregg, x'taqt nibda bil-nistaqsik dwar l-slogan li l-Partit Nazzjonista għażel għal din il-kampanja elettorali. Grazzi liem, il-lejla tajba lilek, il-lejla tajba lilek, Prim Ministru. Qabel nibda x'taqt nieħu din l-ewwel opportunità fuq it-TVM biex ngħaddi l-kondoljanzi lill-familja Muscat għat-telfa ta' Salvo Muscat. Nistgħu ma naqblu fuq xejn, però naqblu żgur fir-rispett kbir li l-kol għandna lejn il-ġenituri u bla dubju it-telfa ta' Salvo Muscat hija telfa kbira għall-familja Muscat u għalhekk nerġa' noffri l-kondoljanzi b'mod pubbliku. Jiena llum jgħataw biex fl-opportunità li għandi nitkellem live mingħajr kontroll fuq it-TVM, nitkellem fuq il-fatti. Il-ħaddieħor se nħallih ibeżża, se nħallih iwiet dak li mhux se jwettaq, inħallih iwettaq dak li ma wiċ bħal meta ma qalilkomx illi rid jagħmel jott marina ġewwa Marsa Scala qabel l-elezzjoni mbagħad wara l-elezzjoni mar biex jagħmel jott marina u waqqaf nieħ. U ħanibqa' fuq il-fatti u l-fatti biss. Aħna għażilna li nitkellmu dwar l-importanza illi fil-politika aħna naħdmu għalik. Kemm il-Prim Ministru kemm jien qegħdin fil-politika biex inservu n-nies. Però hemm differenza. Għaliex fil-waqt illi aħna mhux biss fuq livell Ewropew għażilna slogan għalik u allura ħriġna l-proposti tagħna li huma ċari ħaddieħor gideb meta qal li m'għandniex slogan. Lu m'għandniex proposti, għandna wkoll proposti għal kull lokalità fejn jidħlu il-kunsilli lokali bi proposti ġeneriċi għal lokalitajiet kollha u bi proposti konkreti għal kull lokalità. Fejn qed nindirizzaw diversi temi, qed nindirizzaw l-ambjent, qed nindirizzaw it-traffiku, qed nindirizzaw is-sigurtà, qed nindirizzaw l-iskart, qed nindirizzaw ukoll għaliex hija importanti ukoll l-immigrazzjoni, l-popolazzjoni, għaliex aħna partit illi il-politika ma nagħmluhiex lejliet l-elezzjoni kif qed jagħmel il-gvern bħalissa kull sija jgħid li se jagħmel xi ħaġa u jħalliha dejjem fil-futur, imma aħna nitkellmu dwar il-fatti. Għaliex aħna qegħdin hawn għalik u nħallu il-ħaddieħor illi jibqa' hemm għalih biss. U nerġa' ngħid bil-fatti u bil-provi. Għalik ġibna l-isptarijiet. Għalik tħanna l-qorti Adrian u jien f'isem il-Partit Nazzjonalista biex inġibu l-400 miljun lura li nsterqu
في زمن غير ناسيوناليستا من فوق المريض من فوق الباتيانت من فوقك من فوقنا الكل الشي ضربة يوهر الكل يكون نبزون الصحة في بايزنا يكون نبزون الاسبتاريات تانا بيش يشحبوا بيش يقسموا الفلوس المليوني داوك اللي سرقونا الأورتي قالت لولا أوفيتشيالي في الغفرن في الغفرن تياك في الغفرن تاكم عليك allura monna l-qorti għall-erba mit miljon. ċaħġa li seta jagħmilu? Però għalik, ma milix, anzi, ġi l-qorti, ġi l-qorti biex jipprova iżomna milli aħna propju nġibu dawk il-flus. Għaliex, għalih, ġi l-qorti biex iwaqqafna milli nġibu l-erba mit miljon lura. Kif għamel għal-ħafna snin u taqablu biex ma nġibux l-isperiet l-ura għalik. Għalik, aħna minna l-ġlieda biex nkunu nistaw kunem inkjesta publika għal-Jean-Paul Sofija. Għamminna l-ġlieda għalik, għal-Jean-Paul Sofija, għal-ommu. Għalih, baqa jwebbes rasu, baqa jistina ma qalb ta' om biex l-inkjesta publika ma s-sirx, ma għal-liex, għalla ma tifimx. Alla ma jużawk, alla tħallihomx jużawk. U meta nitkellmu għalik, x'jagħmel? Jgħidilna negattivi. Ġifier meta inti tgħid illi tmur biex tixtri jew mhux biex tieħu il-mediċini b'xejn jgħidulek m'hawnx u jkollok tixtrihom u titkellem magħna, inti qed tkun negattiv. Meta aħna nirrepetu u nwasslu l-messaġġ tiegħek, aħna qegħdin nkunu negattivi, aħna qegħdin nwasslu l-vuċi tiegħek li ħaddieħor irid illi nkisru. Meta inti kollok tagħmel operazzjoni u għal darba darb tieni jgħidulek mullura għax m'għandni spazju għalik għax ma nvestewx fis-saħħa volja nefqu l-miljuni. Konkludi, Dr. Krik. Jgħidilna negattivi u int ikollok tmur privat jekk ikollok biex inkella jkollok tistenna sena, sentejn, tlieta, erba. Grazzi biex tagħmel operazzjoni. Se ngħaddu l-intervent. Meta nitkellmu fuq persuna minn kull ħamsa u ma fxifer il-faqar ma jridx jismagħha. Nkunu nitkellmu għalik ukoll. Li persuna llum ikollha taħdem 6-day week għaliex taħli ħafna ħin fi traffiku. Meta l-awċin imbagħad illi jgħixu għawdex jaħdmu Malta jkollhom jaħdmu 7-day week għax jaħlu sija ħanaddu għall-intervent li antik illi ħallejt il-għamil. Sanaddu għall-intervent li deliverman. Il-ġenituri li ma jistgħux igawdu lill-uliedhom. Il-ġenituri li jibqa' jwedhom li se jagħmlilhom liġi biex ikun jistgħu jgawdu lulidhom u jibqa' jimpika magħhom u jgħaddihom biżmien. L-erba' mit miljun li sarqulna ħan ikkonkludi minn flus tal-poplu Malti u Għawġi. Taf kemm hum 400 miljun? Ħan ngħidilkom. Kull sena niġbru 5 miljun euro għall-istrina u nagħmlu sew biex ngħinu lil dawk il-persuni li għandhom bżonn. 400 miljun euro huma 80 darba daqs kemm tixbor l-istrina f'sena. Immaġinaw kemm seta jisir ġid man-nies miegħek ma' uliedek u ma' l-eżis tiegħek. Mhu jibqa' jitkellem għalih. U issa ħad isimgħuh, ħajbeżza, ħajattakka u ħajgħidilna li aħna negattivi għax nitkellmu għalik. Nitlobkom tirrispettaw il-ħin allokat ma' kull intervent, kif għedna l-ewwel żewġ interventi dan tal-introduzzjoni huwa ta' 5 minuti, 4 minuti jsegwu l-aħħar żewġ rounds huma mill-ġdid ta' 5 minuti il-ħin huwa maqsum b'mod ekwu bejn il-Prim Ministru u l-Kap ta' l-Oppożizzjoni. Prim Ministru, lejla tajba lilek ukoll. Lilek ukoll li hemm. Naħa l-oħra. Naħa l-oħra l-Partit Laburista resaq għal din l-elezzjoni bil-kampanja is-saħħa lill-Maltin. Kif tispjega kif imsejsa din il-kampanja vis-à-vis il-prijoritajiet tal-pajjiż f'dan il-waqt? Kap tal-Oppożizzjoni għalaq l-interventi jew billi qal li se ngħid li huma negattivi. Dak għal-ewwel stess, jiġifieri m'għandix għalfejn nirrepetiha jien, però nibda billi wkoll jiena nestend il-kondoljanzi tiegħi lill-familja Muscat li diġà kelli l-opportunità li ngħaddihom lil Joseph personalment. U forsi minn din l-esperjenza kera wkoll it-talima hija ta' kemm ir-rispett reċiproku ta' bejnietna minkejja kull diverġenza ta' opinjoni politika li jista' jkollna. Dik hija xi ħaġa li rridu nibqgħu ngħixuha ta' kuljum. U jekk tgħidli lejla xtaqt naqsam mal-poplu tagħna ma' dak il-ġenituri li bħalissa forsi qegħdin jistudjaw ma' wliedhom billi l-ġimgħa dieħla jibdew l-eżamijiet, ma' dawk li qegħdin xogħol bħalissa ma' dawk li qegħdin
jistriħu fis-salotti tagħhom wara ġurnata ibsa ta' xogħol mal-anzjani tagħna illi jafedin isebbuna minn dar tal-anzjani jew ir-residenza tagħhom għax għandhom tisħiħ tas-servizzi fil-komunità dwar dak illi jiena nemmen illi għandha tfisser il-politika. U jiena nemmen illi il-politika tagħna għandha dejjem tkun waħda illi tkun iċċentrata madwar il-ħtiġijiet tan-nies, infassla biex issaħħaħ l-aspirazzjonijiet tan-nies. U għalhekk il-deċiżjoni ta' 8 ta' Ġunju hija waħda fejn is-saħħa tal-għażla tal-poplu Għawċi u Malti hija f'idejk. Is-saħħa li rridu nibqgħu nagħtu lil Jean Lloyd Zazuh ta' 17-il sena li tqajt miegħu il-ġimgħa l-għaddiet meta nawgurajna l-investiment tal-EasyJet, Zazuh illi ta' 16-il sena beda jistudja l-MCAST, igradwa, lesta l-kors tiegħu u llum ta' 17-il sena jaħdem fuq l-istruttura tal-ajruplani. Mela ma' Jean Lloyd irridu nfasslu t-tisħiħ tal-viżjoni tagħna biex aktar kumpaniji ta' avjazzjoni jiġu jinvestu ġewwa pajjiżna u dan is-settur tant importanti tal-MROs jibqa' joħloq opportunitajiet insaħħu l-MCAST biex iħarreġ iż-żgħażagħ tagħna jaħtfu l-opportunitajiet kollha u nibqgħu dejjem hekk mixjin il quddiem. Dik il-diskussjoni tant sabiħa li kellna fit-Town Hall event tal-Marsa Mivan li tkellem magħna dwar kif iridu naħsbu biex insaħħu s-settur sportiv li jimmili ta' fih dak tal-OCR. Hemmhekk dik id-diskussjoni tant importanti ta' kif aħna ħanibqgħu ninvestu fl-isports. Id-diskussjoni l-oħra li kellna fit-Town Hall event fejn iddiskutejna il-festa Maltija, kif ħankomplu nsaħħu it-tradizzjonijiet Maltin. Dak it-tisħiħ tal-opinjonijiet li samna flimkien ma' Bjorn dakinhar u grupp ta' nies li ġew jaqsmu magħna kif irridu nibqgħu insalvaw il-każini Maltin u dak huwa meta aħna naħdmu flimkien kemm nistgħu nibqgħu nsaħħu is-suċċess illi kiseb dan il-pajjiż. Dak is-suċċessi li nemmen irridu nibqgħu naħdmu biex nikkonsolidawhom u nsaħħuhom fl-għaxar snin illi ġejjin. Id-diskussjoni li kellna manzjana li ġiet fil-kabinett tan-nies u li qaltilna li dieħla fil-perjodu tal-anzjanità daħlet biża li se jkun perjodu ikrah f'ħajjitha u lillum qiegħda t'esperjenza li sbaħ perjodu f'ħajjitha għaliex saħħaħna s-servizzi fil-komunità qiegħda tħossha valutata mill-pajjiż mod ġenerali tħoss li qed għandha valur x'tikkontribwixxi fis-soċjetà tagħna u għalhekk issa hija wkoll tista' tħares il-qudiem. Għalhekk ukoll it-tisħiħ b'saħħtu fil-pensjonijiet illi nagħtu sena wara l-oħra. Diskussjoni li kelli maż-żgħażagħ kemm fil-higher secondary kif ukoll fil-junior college fejn tħaddidna dwar il-bilanċ daqstan delikat illi jrid jinżamm bejn żvilupp u ambjent biex l-iżvilupp ikun wieħed sostenibbli. Dik il-viżjoni tant qawwija taż-żgħażagħ li tant ħadd pjaċir illi nitħaddet magħhom u li determinat li jekk nerġgħu nataw mandat ta' fiduċja b'saħħtu nhar is-Sibt illi ġej inkun hemmhekk maż-żgħażagħ biex magħhom nistgħu nitħattu dwar din il-viżjoni u dik il-viżjoni nkunu f'pożizzjoni illi nimplementawha. Sfortunatament fuq in-naħa l-oħra għandna oppożizzjoni li resqet għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew b'dokument ta' faċċata ta' 500 kelma li jħalli barra l-aktar materji importanti għall-pajjiż fuq livell Ewropew dak tat-tassazzjoni fejn deħlina l-sfida mhux żgħira biex nippreservaw dak li huwa ta' kompetenza nazzjonali. F'suġġett tant importanti għalina, tassazzjoni, l-oppożizzjoni skiet assolut, l-immigrazzjoni sfida tant kbira għall-pajjiżna, li l-oppożizzjoni għandha skiet assolut fuqha. U għalhekk li nhar is-Sibt il-poplu Malti, kontrarjament għal dak li tgħid l-oppożizzjoni li s-Sibt jaf ikun ġurnata bħall-oħrajn, nhar is-Sibt il-poplu Għawċi u Malti se jkun qed jiddeċidi hu dwar x'futur irridu nagħtu lil pajjiżna l-ħames u l-għaxar snin illi ġejjin. Jekk irridux Ewropa ta' paċi jew Ewropa ta' gwerra illi trid timxi fiha l-oppożizzjoni bħala parti mill-familja EPP. Jekk irridux Malta ta' austerità li trid l-oppożizzjoni jew Malta ta' sostenn inċentiv u investiment illi rridu aħna. Jekk tridx is-sostenn fil-qasam tal-enerġija dak illi tajna aħna f'dawn l-aħħar snin u li se nibqgħu nagħtu għall-għażla li qed joffri l-kap tal-oppożizzjoni illi jola l-prezz tas-suq internazzjonali u fdal aħħar xhur ola b'mod qaw immens u jola dak ta' ukoll. Għal jekk irridux li s-Ottubru li ġej u li l-inmin hekk ukoll inżommu fis-seħħ l-iskema stabbilta fil-prezzijiet tal-ikel jew jekk kif trid l-oppożizzjoni inneħħu dik l-iskema ta' stabbilta tal-prezzijiet tal-ikel. Jekk irridux gvern li joffri s-soluzzjonijiet
għal-oppozizjoni li toħloq il-qtieħ il-qalb, għal-gvern illi joffri li tal-ħbiberija biex naħdmu flimkien minkejja il-fem differenti li jista' jkun għal-kull suġġett, għal-oppożizzjoni li hija interessata illi tifret illi għamlet il-manifest elettorali tagħha inkjesta illi interessata biex tattakka lil dak u lil dak u lil dak u jiena nagħmel forsi l-iktar domanda pertinenti. Wara kampanja elettorali li waslet issa fi tmiema, meta wħed janalizza 68 manifest tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Kunsillu Lokali, l-10 prinċipji li għandna għall-Ewropa, direzzjoni u viżjoni ċara, għalli wieħed janalizza il-baħħ illi provdiet l-oppożizzjoni baħħ assolut u għalhekk illi verament aħna nemnu illi s-saħħa hija tal-Awċin u tal-Maltin u s-saħħa tal-għażla nhar is-Sibt li ġej hija f'idejkom. Wara dik l-introduzzjoni ħa ngħaddus għad-domandi li preparajt għal dan id-dibattitu finali u xtaqt nibda bil-politika barranija, dak li tiġri barra minn xtutna. L-aħbarijiet internazzjonali jibqgħu iddominati fost l-oħrajn minn dak li qed jiġri fil-Lvant nofsani u tul il-ġimgħat li għaddew issoktaw l-appelli sabiex Malta tirrikonoxxi l-Palestina bħala stat. Temmen li Malta għandha tieħu dan il-pass, Dr. Grech? Grazzi tad-domanda li hemm, ovvjament irid nirrispondi xi punti illi qal Prim Ministru, ċettilkom, se jiġi hawn biex joqgħod ibeżża u hekk għamel. Min mhux se nħela fuq dak l-istil ta' politika, jiena rrid stil ta' politika differenti però ma nistax. L-għawetkom ħantikom il-fatti, ma ntikomx il-fatti għadu kif qal illi aħna rridu nollu l-prezzijiet tal-enerġija. Ejdli fejn għatta. Ħanejdilkom però bil-fatti x'qal Ministru tiegħu, somma ex Ministru tiegħu. Ian Borch, fit 8 ta' novembru 2023, skużi, mux Ian Borch, din għala, we have cross-party support for the energy subsidies, they are very important for us. Din għala Edward Zammit Lewis, u jgħat on tape, u jgħida nistiden li jek lijem. Li jek trita, unek għandek il-pendrive, tajjeb, podġija oner, ħalli nisimawa. Għaliex jiena nitkellem biss fuq il-fatti. Hawnhekk liem, jekk jogħġbok għandek il-pendrive fejn Edward Zammit Lewis qiegħed jgħid illi ż-żewġ partiti f'dal pajjiż għandhom l-istess politika fejn jidħlu s-sussidji. Gidba li ilu jipperpetwa għal dawn l-aħħar xhur. Saqsejtu ejdli fejn għatta u mhux se jgħidilkom fejn għatta. Se jipprova jivvinta, però mhux se jgħidilkom. Jien nitkellem bil-fatti. Dwar il-gwerra. Imma qabel il-gwerra semma ħafna nies, taf il-bin ma semmiex fost oħrajn. Lill-edukaturi, lill-allima, lill-allima nesihom li jista' jkun qegħdin jarawna llejla għaliex ipprova ilu jwedhom qabel l-elezzjoni li għaddiet u ta' qabel li ħajżidulhom il-paga b'mod sostanzjali, issa llum anke ħarġu kemm qed jgħidu li sejtuhom flus. U jidher ċar li l-allima u l-edukaturi ndunaw illi qed tipprova titħaq bihom. U maċċettawx dak illi inti il-ftit illi provajt toffrilhom. M'intix qed tirrikonoxxi x-xogħol imprezzabbli li jagħmlu l-edukaturi tagħna, l-allima tagħna mat-tfal tagħna. Li dawk insejthom. Għax int tinsa lil dawk illi verament qed jgħinu lil dawn iż-żgħażagħ tagħna tfal tagħna jikbru. Dwar il-gwerra, ipokrezija oħra. Taf kemm li jgħid li aħna rridu l-gwerra u jrid il-paċi? Fatti. Dan huwa dokument illi jiġbor dawn id-dokumenti kollha ħa nagħdihom lok li hemm. Dawn huma d-dokumenti kollha, Prim Ministru ovvjament għandu kopja tagħhom, għax hu kien preżenti f'dawk il-laqgħat kollha. Ħa ngħidilkom x'qalu x'għamel il-Prim Ministru dwar dan din il-materja. 13-il xahar ilu, ġifieri sena u xahrejn ilu, ftiem u għamel sew li ftiem flimkien mal-ministri, il-Prim Ministri l-oħrajn Ewropej, illi jonfqu 3,500 miljun euro biex ikun l-Ewropa tkun aktar ippreparata u anke biex tgħin l-Ukrajna tiddefendi ruħha. Nefqa biex insalvaw il-ħajjiet tan-nies. U għamil sew. Ma mhux imma tiġi jgħidilna li għax aħna bħala partit irridu li jkun hemm nefqa d-difiża aħna rridu l-gwerra, l-ipokrisija. 13-il xahar ilu qalilna ftiem f'Ġunju tas-sena l-oħra illi Europe's long-term strategic capacity to take more responsibility for its own defense kien wieħed mill-firmatarji.
seba xhur ilu ftiem for defense readiness, resilience, security of the union, including through defense investment, military mobility, regular live exercise and enhancing space security. Kien wieħed mill-firmatarji. U għamel sew. Però mbagħad jekk aħna rridu l-istess, ma tiġix tgħidilna li aħna rridu l-gwerra u li inti trid il-paċi. Għaliex jekk trid il-paċi int irridu l-paċi aħna wkoll għax qed niftehmu miegħek. Però jekk aħna rridu l-gwerra, allura trid inti wkoll għax huwa l-istess diskors. Erba' xhur ilu, propju fl-ewwel ta' frar li għadda. Ftiehem ukoll biex ikomplu jaħdmu bħala wkoll Kunsill Ewropew ħalli jkun hemm iktar military support. U għamel sew! Imma tiġix hawnhekk u tibqa' b'din l-ipokrizija li tgħid li aħna rridu l-gwerra u inti trid il-paċi. U inti saqsejtni jekk għandix il-Palestina illi tkun. Jiena ngħid il-Prim Ministru, taf kemm ilu jgħid illi jaqbel anke aħna naqblu li għandu jiġi rikonux l-Istat Palestinjan hija l-pożizzjoni tagħna għal ħafna snin ta' two state situation li jkun hemm ir-rikonoxximent taż-żewġ stati. Taf x'għamel? Kellu l-opportunità li jagħmel dikjarazzjoni li jaqbel l-Ewropa ma il-Palestina jkun stat, ma miliex. Għaliex? Għax jgħid ħaġa u jagħmel oħra. Ma tikollok il-Prim Ministru jikkritika lilna, jikkritika Roberta Metsola għaliex, u dar rapportat ovvjament it-Times, għaliex irridu nsaħħu id-difiża propju Ewropea. Ejja naqblu. Din hija gżira ta' paċi. Meta inti investi għad-difiża, mhux gwerra trid, imma trid tiffendi ruħha. Taf x'irid il-Prim Ministru? Trid. L-Ewropa meta jkun hemm mistajjieda f'nofs ta' baħar, is-sajda Maltin qed jiġu attakkati minn persuni ta' nazzjonijiet oħrajn. Irrid li ma jkunx tista' tiddefendihom, taqbeż għalihom, tħossihom fil-fattu. Ma jgħidux. Grazzi, Dr. Dak li jrid il-Prim Ministru fil-fatti. Ma fuq il-kwistjoni tal-Istat Palestinjan diġà tkellimna, aħna naqblu li għandu dan ikun, il-Prim Ministru ngħidlu fittex llum qabelata iddikjara dan l-Istat. L-istess mistoqsija li mill-kap tal-Oppożizzjoni ndur fuq jekk nagħmel lilek Prim Ministru. Ivalijem naturalment qabel nidħol għaliha hemm punt iżgħar li xtaqt bil-forsi wieġeb il-kap tal-Oppożizzjoni. Għaliex kważi kważi meta jgħidhom huwa stess qed ikompli jafas fuq l-iktar punt illi jbagħti minnu. Innuqqas ta' kredibilità. L-ewwel wieħed illi jgħidlek illi f'dal aħħar xhur kellu politika konsistenti bħal tagħna fil-qasam tal-enerġija u li qatt ma qal illi jola il-prezz tas-suq internazzjonali taż-żejt u ma jolix f'Malta. Dik bil-kontra qal jola l-prezz internazzjonali taż-żejt jola f'Malta. Qiegħed on record. Qiegħed on record hemm konferenza stampa fejn issa l-poplu Malti jiġġudika aktar tard intellgħu il-klips tiegħek qed jgħid taf illi għatta. Taf illi għatta u konsistentement kienet il-politika tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista illi jola l-prezz tas-suq internazzjonali kif wara kollox għamlu bejn l-2008 u l-2013 għal kull euro li kien jola żejt minn barra il-kontijiet hawnhekk kienu jollhom id-doppju ta' dak illi kien jola minn barra. Tieni punt. Tieni punt. Waqqas taf inti saqgħet l-ewwel għat-tim borġ, imbagħad għat-tim borġ mhuwiex ministru, imbagħad semmejt Edward Zammit Lewis. Imbagħad jien it-tieni punt illi qal biex jaċċenwa kemm mhuwiex kredibbli. Qal illi hu u Adrian Delija marru l-qorti jiena ħan fakrek ftit. Kemm illi Adrian Delija meta mar il-qorti ħallejtu waħdu. U li kont qed tagħmel inti kien illi taħdem minn wara biex toħodlu postu dakinhar, dak illi għamilt inti dakinhar u mbagħad meta l-affarijiet ġew kif ridtom int, irkibtlu fuq iż-żiemel u fuq il-karru tiegħu. It-tielet punt, il-kwistjoni tal-Jott Marina ta' Marsa Skala. Partit Nazzjonalista fl-2006 illi daħħal il-bajja ta' Marsa Skala bħala li fiha tista' ssir Marina u konna aħna mhux wara l-elezzjoni lanqas kif qatt inti. Illi qabel l-elezzjoni tajna commitment ċar u wara l-elezzjoni bdilna l-pjan lokali biex darba l-dejjem qatt ma jsir Marina fil-bajja ta' Wiet il-Għajn. Daw kuma l-punt imbagħad isemmi l-edukaturi. L-edukaturi dal-għodu batnilhom ittra permezz ta' email personalizzata fejn qed nispjegaw iż-żidiet qawwija bla preċedent l-iktar ftehim kollettiv li se jkun qatt qed jagħti żidiet b'saħħithom lill-edukaturi tagħna. Ikkumparaw. U llum kulħadd jista' jagħmel dak l-eżerċizzju ta' paragun bejn dan il-ftehim kollettiv li qed jiġi mqiegħed fuq il-mejda għal ftehim kollettiv preċedenti għasem paragun żidiet
għawin ħafna u li jinn nemmel jixraq l-edukaturi tagħna għaliex irawmu soċjetà ta' żgħażagħ u ta' tfal tagħna li hija waħda b'saħħitha. Ħafna dalgħod ukoll ftaħna call center fejn jistgħu jsiru d-domandi kollha għaliex qed immexxu kollox b'mod trasparenti għaliex demnu ħafna fl-edukaturi tagħna u jiena nemmen ukoll konvint anzi li fil-jiem li ġejjin dak kollu li kellu jiġi kjarifikat jiġi ċċarat nkunu nistgħu nagħlqu dan il-ftehim kollettiv li se jagħti żidiet mill-aktar qawwija lill-edukaturi tagħna. Però mbagħad li tisma' jekk forsi l-iktar punt inkredibbli li smajt il-kap tal-Oppożizzjoni jitħaddeed dwaru lejla huwa fuq il-Palestina. Għaliex fuq il-Palestina fis-7 Ottubru kellna dak il-li ġara li jafbih kulħadd. Immedjatament wara ikollok il-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola, Ewroparlamentari f'isem il-Partit Nazzjonalista, illi mill-ewwel tiżbilanċja lilha nnifisha, tis-sogra li tiżbilanċja l-Unjoni Ewropea magħha, tmur tiġri l-Iżrael u tieħu bidejn dak illi sussegwentement nafu illi kontribwixx għalih. Ixieren ta' eluf ħamsa l-ewwel, 15,000, 15, 20, 30, 35,000 telf ta' ħajja fin-naħa tal-Palestina u oħrajn fuq in-naħa ta' Iżrael. Dawk li dejn imċabsin bid-demm għaliex dakinhar ittieħdet deċiżjoni żbaljata. Li mbagħad il-messaġġ li ntbagħat dakinhar l-oppu il-foto op illi ġiet imfittxija dakinhar waslet biex kellha l-konsegwenzi tant korroħ aħna konna ċari mill-ewwel. E permanent ceasefire għadna dakinhar u li tidħol il-paċi minnu fih. Kont l-uniku mexxej kważi Ewropew li bdejt nitkellem fuq hekk dakinhar. Hekk kif ukoll, meta kontrarjament għal kif isemm il-kap tal-Oppożizzjoni, ġiet id-diskussjoni fuq il-fondi li l-Unjoni Ewropea li dettati lill-Ukrajna, aħna konna ċari ħafna. Jekk tridu tinsistu fuq il-politika ta' aktar armamenti, ta' aktar investiment fl-armamenti, dik deċiżjoni tagħkom, aħna għandna salvagwardji li se nenforzawhom dawk li joħorġu mill-Kostituzzjoni, il-paċi, in-newtralità, in-non allineament, insistejt għalihom kont ċar minn qabel beda l-Kunsill Ewropew għal darba tnejn, illi jekk dawk l-assigurazzjonijiet mhux se jiddaħlu bil-miktub fil-konklużjonijiet tal-Kunsill ma kont se nappoġġa, dak l-assigurazzjonijiet iddaħluhom mbagħad għalhekk illi stajt nappoġġa basta ikun hemm is-salvagwardja sħiħa tal-obbligu tan-newtralità u tal-paċi li joħroġ mill-Kostituzzjoni tagħna. L-aħħar punt kemm irnexxilna f'daw l-aħħar xhur insaħħu r-reputazzjoni ta' pajjiżna fuq livell internazzjonali, iċ-chairpersonship in office tal-OSCE. Ma seta ħadd jaqbel fuq pajjiż li ħajkollu chairpersonship in office u ngħatat lill-pajjiżna l-istess is-saħħa li ngħatajna bil-mandat ta' vot fil-United Nations Security Council il-Med-9 li organizzajna ġewwa pajjiżna kif ukoll il-laqgħat ta' sigurtà li saru ġewwa pajjiżna propju għaliex pajjiżna kien kapaċi dejjem joffri n-newtralità tiegħu u t-tisħiħ tal-messaġġ. Grazzi Prim Ministru. Mill politika l-affarijiet barranin se ngħaddu għall-ambjent. F'Mejju l-Partit Nazzjonalista qal li għandu jibda proċess għall-tibdil jew tneħħija kif meħtieġ tal-pjanijiet lokali. Dan possibilment ifisser li art illi sissa hija żviluppabbli ssir waħda li fuqha mpermess l-ebda żvilupp. Hemm min argumenta li dan se jwassal l-kwistjonijiet legali xi tnaqru d-drittijiet texieren li s'issa għandhom jett li jibnu fuq din l-art. Kif tindirizza din il-kwistjoni li hija legali mingħajr ma jintef appiż fuq il-poplu? Grazzi li jimta domanda speċifika li għamilt li ovvjament rid nirrispondi l-inveritajiet illi qal. L-ewwel ħaġa, l-ewwel ħaġa. Għadu kif qal semma Roberta Metsola. Dan huwa dokument illi ħarġet il-Mission of Palestine for the EU. Fejn nirringrazzjaw li Roberta Metsola ta' dak li għamlet u tal-li hija ħadmet u qabżet għall-poplu Palestinjan. Għattilkom, ħaniġjaw nitkellem biss fuq fatti. Nħalli ħadd ieħor ibeżza u jivvinta. Però mhux hekk biss. Jekk hemm xi ħadd illi qiegħed jinkwieta lill-Palestinjani huwa propju Joseph Muscat. Li dan għadu kif kieteb opinion piece fuq Times of Malta fejn qal illi l-Iżrael għandha tiġi rikonoxxuta mill-aktar fis bħala membru bħala membru parlamentari, bħala membru Ewropew. Jiġifieri Joseph Muscat, rappreżentant ta' Partit Laburista, qiegħed jgħid dan. Dwar l-ambjent. Dwar l-ambjent naħseb il-pożizzjoni tagħna kienet dejjem ċara, kif kienet dejjem ċara tal-Partit Laburista u għamlu l-kontra meta qalulna li l-environment, l-ambjent se jkun priorità. Tiftakruh dan il-billboard saret priorità l-ambjent, l-ambjent pajjiżna mhex għal quddiem jew mhex għal ura. L-ambjent pajjiżna li jintefa taħt il-gvern tiegħek, int Prim Ministru responsabbli qed tarmi id-dranaġġ fil-baħar mingħajr ma jiġi t-trattat. Qed ngħidlek kemm-il darba ma ċħadd huwa qatt għax hija l-verità. In-nuqqas
innu qasta ħidma li għamiltu fejtħol l-ambjent kif ukoll it-traffiku. F'2016 qalulna f'dan il-poster se naslu fuq proġett ikbar biex nelbu manki taffu traffiku, nelbu it-traffiku. Għaddew 7 snin, 8 snin, u inti fit-traffiku kont u fit-traffiku bqajt. Minkejja li ntefqu 700 miljun u aktar fondi Ewropej. U għamlu sew, imma ma nvestewx biżejjed u kif suppost. L-ambjent. L-era Awtorità Maltija tal-Ambjent. Tgħidilna ċar il-Malta Today. Ħav nofs il-multi fuq l-ambjent f'pajjiżna li tagħmel l-era tagħtihom ta' filmin lill-Gvern. Għaliex huwa l-iktar li jikser ir-regoli ambjentali f'pajjiżna. X'irridu aħna fl-ambjent? Ħanilek x'irridu aħna fl-ambjent. Aħna rridu l-ambjent ikun dritt fundamentali tiegħek. Ippreżentajna dan id-dokument, ippreżentajna liġi fil-Parlament. Li għadha fuq l-iskaffa għaliex il-Prim Ministru ma jridx iressa, ma jridx itik lilek id-dritt għall-ambjent b'saħħtu li l-arja, il-baħar u l-art ikunu protetti u int ikollok id-dritt li tieħu azzjoni għax lilek irid isiktek, irid iżomm is-saħħa f'idejh biex fl-ambjent jibqa' jagħmel li jrid. U dwar dak li semmejt inti tal-2006. Kif kemm darba kritikhom dawk il-policies ta' 2006 il-Prim Ministru, taf kemm ilhom fil-Gvern 11-il sena. Setaw naħħewhom, setaw bidluhom u baqgħu ma messewhomx. Nuk li jiġillum jgħidilna li se jagħmel ħaġa jew se jagħmel oħra meta seta' intervjena u ma intervjeni. X'int kellim ċar? Għax aħjar inkunu ċari u realistiċi. Iva hemm impenji legali li wieħed irid ħares lihom. Rridu wkoll naraw anki l-iżviluppi legali li kien hawn f'pajjiżna. Ħinsemmi biss Santa Lucia fejn kellna propju kunsillier nazzjonalista illi ġab sentenza b'saħħitha fejn ma sarx u ma setax isir investiment pencil development biex titarraq l-streetscape ta' dik it-triq. U dak ifisser li l-Partit Nazzjonalista mhux jitkellem biss għalik imma jaħdem għalik. Jiġġieled għalik, jikseb għalik u anki mill-oppożizzjoni u għalhekk issib li ġej fl-għażliet illi għandek quddiemek ftakar. Ftakar f'xi ħadd illi qiegħed iwedek u ma jwettaqx, jew ma jwedek xi ħaġa u jagħmilha, kif ipprova jagħmlu fiż-żonqor meta jridu jieħdu l-art taż-żonqor tal-poplu Malti jtuha lill-Ġordaniżi, u żammejnihom aħna, żammejnihom mill-oppożizzjoni. Għaliex li kieku hemmhekk illum huwa mibni u spiċċut U-turn oħra. U għalhekk fid-deċiżjoni tiegħek ara, jekk triċek jew triċ il xi ħadd il-Partit Nazzjonalista li lilek iwedek li ħajkun hemm għalik u jkun hemm għalik mill-oppożizzjoni aħseb wara meta inti tagħtih aktar appoġġ f'elezzjonijiet li ġejjin fil-Kunsill Lokali tiegħek u fil-Parlament Ewropew. Fil-Kunsill Lokali issa drajnija. Kull meta kien hemm sindku Laburista li waqaflu kellu jirriżenja għaliex sfortunatament ma jirrikonoxxix il-bżonn li jagħti każ is-sindku tiegħu stess x'inhu huwa jgħidlu. Differenza. Sindki nazjonalisti u konsiljer nazjonalisti qegħdin hemm għalik. Ma jħallux lil min irid isiktek min irid isikket ir-rappreżentanti tiegħek biex jieqfu jitkellmu u jaħdmu għalik. Grazzi. Prim Ministru, minn naħa l-oħra, il-Gvern sikwita jirreaġixxi għal applikazzjonijiet li dwarhom donnu jqum furur fil-pubbliku. Fost l-oħrajn reċentement rajna il-proposta ta' supermarket massiċċ fuq Art ODZ f'San Ġwan. Però ma taħsibx li għandu jkun hemm tibdil legali biex applikazzjonijiet bħal dawn lanqas biex jiġu kkunsidrati? Semma l-Pencil Development, il-kap tal-Oppożizzjoni ħasra illi Peter Aġuż donnu ma femux il-messaġġ tiegħu. E kollok situazzjoni ta' kampanji elettorali fejn wieħed mill-akbar sfidi li għandek fuq livell Ewropew hija il-miżinformazzjoni. U jkollok kap tal-Oppożizzjoni li waqt dibattitu ta' dan il-portata jitkellem konsistentement bil-miżinformazzjoni bħal dik illi narmu drenaġġ mill-baħar fil-baħar meta il-Water Services Corporation għandha l-aqwa impjanti ta' tisfija tal-ilma saħan sitra li minnu l-ilma ta' drenaġġ aħna qegħdin noħolqu il-kunċett ta' New Water li minnu tant qegħdin jibbenefikaw il-bdiewa tagħna u s-settur agrikolu. Hekk kif ukoll semma il-żonqor ġabu huma mill-Oppożizzjoni. Iż-żonqor kienet proposta ewlenija fil-Manifest Malta flimkien intrabatna illi wettqoha fl-ewwel mid-ġurnata minn dakinhar li nagħtaw il-fiduċja mill-poplu u wettaqnija
fl-ewwel mid-ġurnata minn dakinhar li nagħtajna l-fiduċja fl-2022 ma anka fuq dal-punt li tant xahar bl-iswed fuq l-abjad twett qed b'riżoluzzjoni parlamentari bl-approvazzjoni tal-Parlament anka fuq hekk qed ixxerret il-miżinformazzjoni dak li huwa dokumenta taħseb wara x'tagħmel man-nies walet li l-ikbar problema li għandu l-kap tal-Oppożizzjoni terġa' tibqa' waħda ta' kredibilità. Fil-qasam ambjentali l-istess il-kap tal-Oppożizzjoni qed jitkellem b'dak li huwa inkredibbli għaliex mhux jitlaq mill-punta tluq illi fl-2006 il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern daħħal daqs is-siġġiewi fl-iskema tal-iżvilupp u jiena il-kredenzjali ambjentali tal-Partit Nazzjonalista taf x'in huma dak il-li ħonduq daħlu biex fetaħlu t-tieqa u jista' jiġi żviluppat. Dak huwa il-battalji li għamlu s-sindki tal-Partit Laburista nsellem il-Pawlu hawnhekk illi dak illi l-Partit Nazzjonalista prova jgħaddim il-ventilatur biex jagħti il-possibilità hemm verament biex issir Marina f'għonduq biex jagħtu tieqa ta' żvilupp tieqa ta' żvilupp ġewwa ħonduq żvilupp massiv illi kien jirrovina l-istat pristin ta' dik il-lokali. Taħna għamilna battalja ċara biex dak li żvilupp ma sarx u issa bidla ċara fil-pjan lokali biex dak li żvilupp li għalih fetaħ it-tieqa l-Partit Nazzjonalista ma jsejħx. Hekk kif ma sejħx ukoll lanqas dak li żvilupp li kien propost li jsir ġewwa San Ġwan, żviluppi li huma non-starters li l-kull minn qed jipproponihom li jitresqu nibagħtilhom messaġġ wieħed. Tresquhomx mill-ewwel għaliex li eżitu tal-applikazzjonijiet tal-iżvilupp tafu x'se jkun. Tellaqna sentejn ilu il-kampanja elettorali bl-ewwel wieda jiġifieri dik l-iktar prinċipali tkun ta' investiment b'saħħtu fl-ambjentana, fi spazju ħodor, fi spazju miftuħa, f'distanza ta' 10 minuti mixi minn fejn inti tgħix. L-ambjentalija jfisser l-art, jfisser l-ajru, l-emissjonijiet, l-arja u tfisser ukoll il-baħar tagħna. Insemmi proġetti bħal dak tax-xort u xirb illi bdejna fih fil-port il-kbir fejn ħaniżguraw l-residenti ta' madwar se jkollhom arja aktar nadifa x'jien tfew il-magni tal-bastimenti li jkunu hemmhekk. Dak il-proġett issa jista' jiġi estis u se jiġi estis anzi ħbeda x-xogħol diġà fil-mol ta' Freeport. Għal Freeport għar-residenti tal-ħames distrett tan-nies ta' Birżebbuġa l-Partit Nazzjonalista minn Benajsa kellu l-viżjoni li jestendi l-Freeport. Aħna minn Benajsa tajna park lill-familji tagħna mhux qed ngħid li l-Freeport m'għandux jiġi estis, ma testendih il barra. Testendih bi proġett ta' reklamazzjoni tal-art li jiena nemmen fih. Mhux testendih billi tieħu u tisraq art verġni mingħand il-poplu tagħna. Dawk huma differenzi fl-istrateġija illi l-poplu se jkun qed jivvota dwarhom nhar is-Sibt li ġej. Insemmi il-qortin, insemmi Witfulija fejn minn żewġ miżbliet ħloqna parks għall-familji. Insemmi il-park ta' 9 titmiem li nawgurajna fil-jiem li għaddew ġewwa l-birgu minn żona żdingata tajna 9 titmiem ta' art illi fija jistgħu jgawdu tfal tagħna. Nsemmi l-park ta' San Clement, park mill-iktar sabiħ bħalma huwa dak ta' taqali fejn il-Partit Nazzjonalista l-viżjoni tiegħu kienet ta' fabrika tal-konkrit, fabrika illi fija kien jintrema legalment l-iskart tal-kostruzzjoni għax dakinhar kienet immexxija minn xi ħadd li kien igawdi l-impunità fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Ġifieri dawk huma differenzi ta' meta verament xi ħadd huwa konvint mit-tisħiħ ambjentali u mela m'għandniex sfidi. Ta' żgur li għandna sfidi. Imma l-isfidi telibhom billi jkollok pjan li huwa wieħed ħolistiku li jirrikonoxxi r-realtajiet, li jirrikonoxxi drittijiet rispettivi, jiġifieri nifhem illi l-privat ingħata aspettattivi leġittimi dak li għamel il-Partit Nazzjonalista fl-2006, imma fejn jidħlu partijiet tal-gvern. Fejn jidħlu partijiet tal-gvern li huma fl-iskema tal-iżvilupp ħadna deċiżjoni ċara illi dawk fihom isiru spazji ħodur u miftuħa. Tellaqna b'inawgurazzjoni li saret f'San Ġiljan, ġewwa San Ġiljan art valutata 9 miljuni tal-gvern ħatinata għall-komunità. L-istess b'proġetti oħra madwar il-pajjiż fejn verament aħna se naċċentwaw l-importanza li qed nagħtu lis-settur ambjentali għall-popolazzjoni tagħna. Grazie Prim Ministru, se għaddu għad-domanda li miss li titratta l-ekonomija, xtaqt nistaqsi l-pożizzjoni tagħkom fuq id-diskors li tisir anke fuq livell Ewropew dwar l-armonizzazzjoni tat-taxxa. X'inhi l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonista, Dr. Grech? Grazzi ħafna. Ovvjament rid nispondi għaliex semma ħafna affarijiet għax ma semmix fejn jidħol l-ambjent. Ma semmix illi jridu jixtru propju generators illi jaħdmu bid-diesel ħajerġa' jieħu l-pajjiż lura snin. U se jonfqu 37 miljun euro biex dal-generators jintużaw xahar u nofs. U tafu għalfejn? Għaliex bla viżjoni u bla pjan nispiċċaw is-sena oħra tleġġimat bla dawl ħafna familji Maltin u Għawċin u għaliex
ma pjanawx għax abbandonaw il-pjan tan enerġija li kenna li jagħmlu t-tieni interconnector jidilhom 11 sena fil-gvern m'għamlux. Għaliex m'għamlux investiment fid-distribuzzjoni li aħna kien ippjanat li jsir wara li jsir l-interconnector u m'għamlux. Kenna kriżi sena l-oħra issa ta' malajr kellhom jixtru żewġ kellhom jixtru generators għal xahru nofs jonfqu 37 miljun euro. Dak huwa l-kredenzjali ambjentali qed tilkom nitkellem fuq fatti biss. Jista' jitkellem fuq l-kredibilità għaliex il-fatti ma jmerjhom ħadd. L-enerġija alternattiva waħda mill-agħar rati fl-Unjoni Ewropea. Għaliex? Għax mhux qed jinvestu kif suppost. Taf kemm jgħidulna kull sena, kull sentej, kull elezzjoni jħamlu proġetti kbar u jibqgħu biss fuq il-karta. Bħal, pereżempju, tal-metro, tiftakruha? Tal-metro sparixxiet minn fuq il-mejda. Fejn tidħol l-ekonomija tal-pajjiż? By the way, ħanerġa' nirreferi għal tad-drenaġġ tal-baħar għax qal illi għax hemm l-impjanti, żgur li hemm l-impjanti, laqs kemm hemm minn impjanti meta konna fil-gvern biex insaffu l-ilma u sewwa li jkun hemm new water u jalla twasluh kullum kien mhux twedduhom ma twaslux fejn suppost. Però l-fatt li qed tarmu drenaġġ il-baħar ma merejtux għax hija l-verità. U dak id-drenaġġ li qed tarmu sfortunatament qegħdin jingħalqu l-bajjiet. Araw daqsxejn rajtuhom fl-aħbarijiet ukoll li qed jingħalqu l-bajjiet f'pajjiżna minħabba li ma jkunux tajbin għall-konsum għall-lawm tal-bniedem. Dwar l-ekonomija, l-ekonomija aħna irridu nvarjaw minn ekonomija bbażata biss fuq il-pagi baxxi kif irid dan il-gvern jibqa' ovvjament jibbaża l-ekonomija fuq is-setturi finanzjarji illi aħna ġibna meta konna fil-gvern semma fil-bidu l-avjazzjoni tajjeb illi jibqa' jsir hemmhekk ukoll barranin li jiġu jinvestu f'pajjiżna f'dak is-settur u mnalla għamilna dak is-settur moħloq setturi ġodda ilna ngħidulek li hemm bżonn toħloq setturi ġodda u dawk is-setturi tibqa' ma toħloqhomx trid biss tkabbar il-popolazzjoni, tabbi lil poplu Malti u l-infrastruttura b'ħafna u ħafna nies u ma tinvestix kif suppost għan-nies. Għalhekk imur id-dawl, għalhekk jitfgħu drenax fil-baħar, għalhekk nelqu fit-traffiku, għaliex qed ikabru l-popolazzjoni mingħajr ma għamlu l-investiment fl-infrastruttura. Jiġifieri dan huwa kollu tort tan-nuqqas ta' viżjoni ta' pjanar tal-gvern. Imma mbagħad fejn tidħol l-ekonomija, fejn tidħol l-olli tal-ħajja, l-olli tal-ħajja tiegħek li inti qed teffettwa kull jum semma stabbilità. Taf kemm ikun ngħidulu biex jagħmel skemi imma wkoll biex jgħin lill-importaturi u l-esportaturi waħda mill-proposti tagħna ma jridx jgħinhom lill-importaturi u lill-esportaturi u minkejja l-iskema tal-istabilità int u jien għax jien ukoll immur nixtri minix magħluq fit-torri tal-avorju naraw li minn darba l-oħra il-prezzijiet qed jibqgħu jolew xorta. Minkejja li f'pajjiżi oħra kif ammettew stess esponenti tal-Labour jorħsu wkoll. Fuq il-kola, irid jibqa' jisraq it-taxxa mill-kola. Il-kola li hija lajnuna għax inti għolitlek il-ħajja hemm mekkaniżmu biex tolilek propju il-mekkaniżmu tal-għajnuna tal-kola. Qed joħodlok it-taxxa minna. Taf kemm joħodlok taxxa 25% taxxa fuq il-kola għal-sena fuq di 13 euro 170 euro. Mbagħad tleġġimat qabel l-elezzjoni jibatlek iċ-ċekk ta' dak li jkun saraqlek diġà. U ħafna drabi dik iż-żieda ma jtielekx il-gvern jekk inti taħdem mal-privat, itielek li mallem tiegħek. Dik mhux il-gvern itielek dik iż-żieda li mallem itielek u li mallem dak il-piż irid jassorbih. Aħna qed ngħidulu biex ma jassorbihx ħallem jgħollix il-prezzijiet jerġa' li mallem tas-servizzju tal-prodott. Ejnu tieħ tax credit ma jridx. Allura daw kollha aħna impenjati illi nwettquhom. Inwettquhom ukoll f'qafas ta' ekonomija illi tkun ekonomija ta' eccellenza ta' kwalità fejn inkompru investu f'setturi ġodda b'impigi ta' kwalità għal kulħadd, speċjalment taż-żgħażagħ. 70% taż-żgħażagħ dawk li qed tiltqajt magħhom tawn oħra qalulek li 70% magħhom minnhom iridu jitilqu minn pajjiżna għaliex f'gajthom ġewwa pajjiżna inti m'intix qiegħed tindirizza lil dawn. Aħna nibqgħu iva. U dwar it-tassazzjoni ġa tkellimna. Il-gvern tat-tassazzjoni xxutja l-bot kemm jista' jkun ma jridx jittekilha. Imma ħana diġa tkellimna dwar, irridu nkunu seri għaliex hemm bżonn li f'pajjiżna nindirizzaw din l-ixu. Għaliex? L-ewwel ħaġa. Tajjeb li aħna nibqgħu nattiraw il-minit jinvesti f'pajjiżna b'tassazzjoni li tkun aktar vantaġġuża. Però min qiegħed ibagħti l-kompetittività mill-operaturi lokali wkoll. Għaliex aħna irridu ngħinuhom, irridu dik it-taxxa inniżluha
minn 35% għal-kumpanija u għal-individwa għal 25 u mbagħad għal 15% wkoll għal dawk illi jkunu qegħdin jirrispettaw il-prinċipji ta' ambjent, rispett soċjali u obbligi soċjali u governanza biex jgħinu lill-pajjiż u l-poplu Malti jimxi il-qudiem. Grazzi, Prim Ministru, l-istess domanda naturalment dwar l-armonizzazzjoni tat-taxxa. U jkolli nerġa' nibda bl-istess tweġiba. Illi tisma' lill-kap tal-Oppożizzjoni u ma jistħix quddiem poplu jibqa' dej bil-kampanja ta' miżinformazzjoni. Għalilna li kellhom pjan biex isaħħu s-sistema ta' distribuzzjoni. Taf x'kien il-pjan tiegħu? Li jipprivatizza. Jipprivatizza s-sistema ta' distribuzzjoni tad-dawl li kienet tfisser żieda awtomatika fil-kontijiet tad-dawl għalikom, għall-familji, għan-negozji tagħna, għas-self-employed, għal kull min jgħix f'dan il-pajjiż dak kien il-pjan tagħhom għad-distribuzzjoni. Jarahna, wettaqna f'dan l-aħħar xhur dak kollu li l-Oppożizzjoni beżżet minnu. Għamilna b'70 kilometru ta' cabling works ġodda, għamilna tisħiħ ta' distribution centers, għamilna tisħiħ ta' ċentri oħra ta' distribuzzjoni tal-elettriku, mbagħad jipprova ibeżza għaliex jgħid illi għamilna backup u backup system għax qasqala dik ukoll anzi alla ħa jinxtiegħlu għax qas idejja m'għandu jalla dak il-generators ma jinxtiegħlu qatt. U nistiednek tħares li d-dokument ir-regola dik is-sejħa pubblika kemm tirrealizza li kemm fi żmien illi semmejt dax-xahar u nof 37 min totalment jew miżinformat. Jew ma tafx dak li qed tgħid jew trid timiżinforma b'mod deliberat jalla ma jinxtiegħlu qatt għax ifisser illi kellna suċċess fix-xogħlijiet ta' tisħiħ tas-sistema ta' distribuzzjoni. L-istess meta qal li m'hemm xogħol għaddej fuq it-tieni interconnector. It-tieni interconnector hemm xogħol b'saħħtu li għaddej bħalissa anke fuq livell diplomatiku sa sen 2026 dak it-tieni interconnector irid ikun installat. L-istess jibqa' jgħid fuq li qed jiġi mor midranaġġ fil-baħar vera qiegħed tipprova bir-rispett kollu lek qarraq bil-poplu ma tekniċ ħadha b'mod kategoriku. Taqs kif imbagħad jiġi jitkellem fuq il-mekkaniżmu tal-kol. Meta konna aħna illi fl-iktar momenti ta' sfidi tal-inflazzjoni flok ħadna l-parir ta' ħaddieħor li nixħtu l-piżijiet fuq in-nies taf x'għattu intom meta għamilna l-iskema stabbilta, għattu l-nara ma tippruvawx tmissu ma' suq miftuħ mhux tal-li daħħalna l-iskema stabbilta, mhux tal-li xahar wara xahar mindu daħlet l-iskema stabbilta minkejja ħafna kurrenti li saru minn taħt biex ma naslux għaliha. L-inflazzjoni f'pajjiżna bdiet iċċedi xahar wara xahar, imma tgħidlu li għamilna biżejjed ngħidilkom irridu nagħmlu iktar. Għalhekk fl-iktar momenti ibsin tal-inflazzjoni daħħalna mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja t-tieni kola li ħallasa kollha kemm il-gvern li mhijiex taxxabbli illi minna n-nies jirċievu bejn 100 euro għal 1500 euro li ħadd ieħor id-deskri fiha bħala xiri tal-voti. Bħala hekk il-mod ta' kull darba li morna il-poplu tajnih l-inċentiv u s-sosten. Hekk kienet ir-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni mbagħad jiġi hawnhekk illum u jipprova jaqbad il-kantaliena populista li aħna drajnieh sewa li jassa. Però verament gburi bl-ekonomija ta' pajjiżna. Gburi għaliex fil-waqt li l-Oppożizzjoni tiġi tgħidlek illi aħna ma nimirħux lej niċċeċ ekonomiċi ġodda. Allora bil-forsi li fdil kampanja verament kienu assenti. Imma qas kienu qed isegwux qed ninawguraw aħna bħala investiment, l-investiment multimiljonarju tal-ST. Fejn hemmhekk dak l-investiment IPCI jiġifieri Important Project of Common European Interest. Irnexxielna għaliex morna niġru barra pajjiżna, morna fil-headquarters tal-ST u rnexxielna nirbħu lill-pajjiżi oħra nġibu dak l-investiment f'pajjiżna. Investiment fiċ-chips hawnhekk. Jiġifieri l-Unjoni Ewropea tagħmel li hu chips hekk għaliex propju tittenfasizza l-importanza ta' dak is-settur u aħna nġibu il-fabrika ta' manifattura ta' dawk iċ-chips hawnhekk ġewwa pajjiżna l-Baxter. Il-Baxter. Is-settur tal-apparat li jintuża fil-farmaceutika, fil-medicina. Espansjoni qawwija li rnexxilna waslua. Il-GIMAS, l-investiment li nawgurajna ftit tal-jemilu. Investiment fil-qasam tal-produzzjoni tal-parts li jintużaw fit-turbini tar-riħ li jġġeneraw l-enerġija rinnovabbli. U mhux qasam ġdid dak sur kap tal-Oppożizzjoni. Il-gaming, il-mod kif saħħaħna dan is-settur ġewwa pajjiżna, s-settur tal-gaming, it-tisħiħ tas-setturi finanzjarji, il-farmaceutika, il-kumpanija tal-avjazzjoni li ġew lejn pajjiżna, mhumiex dawk setturi ekonomiċi ġodda illi kompletament jeqilbu n-narrattiva populista illi dal-pajjiż huwa dipendenti fuq il-cheap labor, dik il-narrattiva li sfortunatament tipprova tbigħ inti, anzi dan huma kollha investimenti. Mhux biss ta' kwalità ma li joħolqu karriri ta' kwalità. Llum nistgħu niftaħru dwar pajjiż fejn il-credit rating agencies Moody's tiġi hawn u tgħidlek Malta tops the rankings. Dak huma r-riżultati. IMF
u l-Kummissjoni Ewropea li tnaqqas id-bassir ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżi oħrajn u jollu l-prospetti ta' pajjiżna. Iva, dal-pajjiż ekonomikament huwa l-aqwa fl-Ewropa u għalhekk ukoll li inħares il-qudiem issa biex dawk l-opportunitajiet li qed joħolqu dal-investimenti ġodda jaħtfuhom kollha żgħażagħ tagħna, dawn il-karrieri li rridu jinħatfu miż-żgħażagħ Ħawxin. Maltin hekk ukoll il-qima insistejna magħhom li biex jimmaterjalizza l-investimenti rridu joħolqu akkademja għat-tagħlim għamluha. Huwa dak il-mod li bieħridu nibqgħu naħdmu l-qudiem, hemmhekk ukoll għaż-żgħażagħ tagħna l-importanza tat-teħid tad-deċiżjoni ta' 8 ta' Ġunju. Grazzi, Dottor Abela. Ħandur fuqek kap tal-Oppożizzjoni l-Governanza. Il-Governanza hija waħda mill-battalji tal-Partit Nazzjonalista u l-Oppożizzjoni. Kritiċi tal-Oppożizzjoni jargumentaw li nuqqas il-Partit Nazzjonalista jippubblika il-kontijiet tiegħu u d-donazzjonijiet li rċieva inaqqar mill-kredibilità tal-Oppożizzjoni illi titkellem fuq il-Governanza tajba. Kif twieġeb għal din il-kritika? Grazzi ħafna. Semma il-privatizzazzjoni ma nafx ma nistax nifhem kif ma tistħix tgħid titkellem fuq il-privatizzazzjoni meta l-gvern tagħkom il-gvern tagħkom ipprivatizza il-power station f'pajjiżna. Power station ċiniża ma' l-elektrogas illi inti taf illi hemmhekk tajtu u għandna fil-fatt power station privata. Din hija l-ipokrezija illi tiegħu tieħ il-ħadd ieħor, tiegħu tieħ lilek. Dan huwa u miżinformazzjoni ħanejlek għal fejn jitkellem fuq miżinformazzjoni. Għaliex hu jemmen il-gideb li xandar il-PBS stess fuq kontroll tiegħu. Hawnhekk qegħdin illum għal dibattitu politiku mill-Broadcasting Authority fuq it-TVM tal-PBS. Żewġ entitajiet pubbliċi, istituzzjonijiet pubbliċi tagħna tal-poplu illi l-qorti sabithom ħatja li kissru d-drittijiet fundamentali tagħna. Għaliex ma xandrux dak li kellhom ixandru jew għawġu dak illi kellhom jgħidu. Għalhekk imbagħad meta jisma' l-verità dokumentata jgħidlek bżonn informazzjoni għax jemmen il-gideb tiegħu stess. Imma meta jgħidlek illi f'dan il-pajjiż qegħdin l-aqwa fl-Ewropa. L-aqwa fl-Ewropa meta 70% taż-żgħażagħ iridu jitilqu minn pajjiżna. Meta semma l-investimenti li semma jalla jiġu iktar investimenti inħu gost għax dawn qegħdin fej semmaw għadhom jagħtu l-frott is-siġar ta' setturi finanzjarji u ekonomiċi li bnejna aħna mill-gvern li qed ngħidlek jien huwa oħloq niċeċ ġodda. Imma da ma tagħmlux għax m'għandekx ideat tibqa' taqta' il-frott ta' ħadd ieħor biex ma nsemmix. Biex ma nsemmix. Id-dejn illi jagħmel kemm ilu fil-gvern tafu li kemm ilu fil-gvern għamel 5 biljun dejn daqs kemm għamlu il-Prim Ministru ta' pajjiżna kollha mill-indipendenza sa dak ta' qablu. Temnu li jagħmel dejn daqshom. Din hija l-qagħda. Kull ma qed jagħmel jissellef u jonfoq xi darba rridu inħallsuh. Però dak ma jinteressax għax ma jkunx għadu Prim Ministru problema għal ħadd ieħor. Ma jimpurtax, naffaċċjawha wkoll. Imma tiġix tgħidli mbagħad tidħol il-governanza u se nwieġeb anke d-domanda tiegħek. Meta aħna kif diġà tkellimna fuq il-qagħda finanzjarja tal-pajjiż, jien kont onest mal-poplu tkellimt xi għal-qagħda bħal m'għandhom il-Labour kull partit għandu id-dejn tiegħu. Id-differenza li aħna onesti. U iva l-accounts tagħna nagħmluhom u qegħdin isiru għaliex hekk hemm bżonn ma kollox jieħu il-ħin. Kif da kif diġà spjegajt. M'għandi ebda problema li nkunu onesti u aħna nkunu anke trasparenti mal-poplu. Imma xirrid jgħidilna rigward Stewart, il-Prim Ministru fejn tidħol il-governanza tafu x'għamel kien jaf illi dan huwa deal fraudolenti. U baqa' jtihom il-miljuni, taf kemm tom minn 400 miljun? 280 miljun. Taraw dan l-email fatti? Dan l-email intbagħat lill-Prim Ministru Robert Abela fis-27 ta' Settembru 2021. Sena u nofs qabel ma waqqafna id-deal ta' l-isptarijiet u ġibna l-isptarijiet lura. Ta' kienar minn batlu din l-email wieħed milli kien fil-ftehim ta' dan il-frodi kollu. Allu ċaru tont illi dan huwa deal fraudolenti. L-email inbat lilu l-avukat tal-istat. Taf x'għamel? Injoraħ
u baqa jagħtihom il-flus. La talab investigazzjoni, la prova jara x'inhu jiġri fil-waqt li jaf illi l-isptar ma nbenix f'Għawdex. Jaf il-isptar San Luq għadu abbandunat. Jaf il-isptar Kering Grek għadu ma tranġax. U baqa jagħtihom il-flus. U qabel ma jgħidu ħanejdilkom fl-400 miljun kif tafu m'hemmx il-pagi għax il-pagi kif qal l-Awditur Ġenerali huma apparti l-400 miljun. Jiġifieri meta ngħidu aħna li nġibu l-400 miljun lura mhux il-pagi tan-nies tal-ħaddiema dawk ħakhom joħdumu ħadhom għax tawna u jagħtuna servizz impeqabbli għal ħares ma jkunux huma. Dawk il-pagi ħallashom ekstra il-gvern dawk tagħhom u ma jmissomlhom ħadd. U għalhekk fejn tidħol il-governanza hemm bżonn f'dal-pajjiż illi jkollna verament rispett lejn il-governanza u nemmnu il dan nistgħu nażluh u nagħmluh il-kol flimkien. Ressaqna anke bozz ta' liġi ta' 12 liġi fil-Parlament x'għamel ivvota kontrih biex permezz tiegħu ikonna governanza aħjar f'dal-pajjiż, li konna ġustizzja aħjar f'dan il-pajjiż. Imma ma jridx għaliex jrid jibqa' jiddefendi lil taqablu. Jrid jibqa' jiddefendi l dawk illi llum il-poplu kollu jaf għaliex il-qorti qaltilna u konfermat f'Ottubru illi għadda illi dawn ftemu l-ogħla esponenti tal-gvern ftemu flok qabżu għall-interessi tal-poplu Malti, qabżu għall-interessi tal-kuntratturi barranin korrotti. Dak li jagħmel u dak illi għadu jagħmel sal-lum. U sfortunatament u dana jiena jinkwitani ħafna, kif jinkwitani dak kollu li ma joġobnix jien f'dan il-gvern, dan kollu iħamrinna wiċċna. Araw daqsxejn minn qed jagħmel ħsara lill-poplu Malti. Gazzetti u portals barranin li jitkellmu dwar dak illi għaddej f'pajjiżna. Li għandek ex-prim ministru u ex-ministri u anki uffiċjali permanenti u pubbliċi akkużati fil-qorti. Kulħadd għandu dritt jiddefendi ruħu, però inti għandek l-obbligu lejn il-poplu Malti u Għawdex. Flok għażilt lill-poplu, għażilt li tibqa' tagħti il-flus u tibqa' tiddefendi. U flok attakka lill-kriminali, attakka lil dawk li serquna, taf il-min attakka? Attakka lill-qrati, attakka lill-ġurnalisti. Għaliex dawk li ma jaqblux miegħu jattakkom. Ma dawk li jaqblu miegħu bħal PBS, dawk li jaqblu miegħu bħal Kummissar tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali, il-BA, il-dawk ma jattakkom. Dik hija d-differenza u għalhekk id-differenza propju narissib trid tagħmilha int. Jekk trid tagħti aktar saħħa lil min irid jibqa' jagħmel li jrid, jew trid inti mingħajr ma tbiddel gvern għax narissib ma tbiddel gvern, tibgħat messaġġ ċar. M'intix kuntent. Grazie Dr. Grek, m'intix kuntent illi s-saħħa tiegħek qiegħda tinstara, m'intix kuntent illi ħadu 4 miljun euro minn fuq magna tal-kanċer dok investewhom għalik, m'intix kuntent illi ċ-ċertifikati folot illi kienu qegħdin imexxu minn Kastilja biex jisirqu l-flus tal-persuni b'diżabilità, int tittibgħat dan il-messaġġ u tagħżel governanza tajba u tagħżel il dawk li qegħdin hemm għalik u mhux għalih. Grazzi. Prim Ministru, minnaħa l-oħra, il-partit kif l-istrajt li sar ħafna ġiet imma fl-istess waqt qiegħed jitgħallem mill-iżbalji tal-passat dan fir-rigward tal-governanza tajba. Però illum il-ġurnata l-Partit Laburista tgħallem jew għadu qed jitgħallem? Ikollok titbissem li hemm meta tisma' il-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li jinattakka l-istituzzjonijiet u f'sentenza waħda attakka tliet istituzzjonijiet. L-awtorità dwar ix-xandir, il-Kummissarju tal-Pulizija, u l-Avukat Ġenerali. Fatti. U nfakkar ukoll, fatti nafli, fatti li qed tattakkom. Fatti li qed tattakkom. U għaliex għall-kap tal-Oppożizzjoni l-attakk istituzzjonali huwa permissibbli skont il-minijiet tattakka. Jiena ngħid nieħu kejl wieħed ta' rispett sħiħ lejn l-istituzzjonijiet però fejn tkun meħtieġa kritika kostruttiva. Dik il-kritika nagħmilha fil-parametri ta' dak li huwa permissibbli. Però xi ħaġa oħra illi l-kap tal-Oppożizzjoni wisq donnu qed jinkel dwar għaliex semma l-darba darbtejn tliet darbiet illum li bħal donnu xi ħadd qed jipprova jagħmlu xi sarima ma' ħalqu milli jitkellem fuq il-PBS. Jiena sinċerament ngħid li iktar ma jitkellem iktar nieħu pjaċir da' parti tiegħi, però ma jistax ikun lanqas imbagħad illi din miżinformazzjoni ma tiġix inwieġba. Semma l-kwistjoni ta' din iva. Il-Partit Nazzjonalista qed jitkellem fuq id-dejn meta aħna id-dejn ta' pajjiżna llum il-ġurnata ir-rata ta' dejn ikkumparata mal-prodott gross domestiku hija waħda mill-aqwa fl-Unjoni Ewropea, jiġifieri waħda mill-inqas. L-istatistika torik mod ċar kuntrarjament għal dak li sibna fl-2013. Fej dal-pajjiż b'ekonomija mkisra b'8,000 ruħ qiegħda taħluh fi proċedura dwar deficit eċċessiv.
Meta l-lum aħna l-qatt il-rata tad-dejn tagħna fejn dak iż-żmien kienet ta' 70%, l-lum taħt sew 55%. Dak huma l-fatti illi jgħid xejt il-kap tal-Oppożizzjoni ma jista' imerihom ħadd bħalma jista' jmerih ħadd il-fatt li l-lum għandna l-inqas rata ta' qatt illi qatt kellu pajjiżna. Però mbagħad serħilna rasna mill-onestà tiegħu u verament qed semmur lura lejn id-dar minn hawn b'sens ta' soljef għaliex qal li għelu r-raba' sena issa l-kontijiet tal-partit tiegħu. Se jessew tomettijom f'daqqa waħda ma t-tizminu għal erba snin biex sab l-auditor, sibtu s ġifiri l-auditor jadek għed fitxu. Jġifiri erba snin biex jagħmel set sempliċi ta' kontijiet ta' donazzjonijiet. Ma nimmaġinax l-għandkom xie donazzjonijiet. Illi wieħed huwa daqstan diffiċli li f'erba' snin ma jlestix il-kontijiet. Aħseb u wara kieku nhar is-sibt kellu jingħata vot ta' fiduċja biex jieħu d-deċiżjonijiet strateġiċi dwar dan il-pajjiż kemm idum jaħsibha biex jieħu deċiżjoni jekk huwa f'qagħda li jieħu deċiżjoni għaliex aħna nafu illi l-fiżjonomija ta' kif jaħdem il-Partit Nazzjonalista hija waħda fejn imexxu n-nies mhux eletti u d-deċiżjonijiet jittieħdu minn wara l-kwinti. Però verament xi tfisser il-governanza għall-Partit Nazzjonalista. U ħanaqaf hemmhekk fuq il-miżinformazzjoni forsi ma jkomplix biex semma li privatizzajna power station insejtu l-BWSC inti meta ipprivatizzajtu bil-heavy fuel oil. Dak huma r-realtajiet li ma jista' jmerihom ħadd għax huma bl-iswed fuq l-abjad, però ħaniġi x'għamel dan il-gvern x'għamel dan il-gvern fil-qasam tal-governanza. Fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-gvern kellek episodji spjaċevoli ta' tliet membri tal-ġudikatura, tliet imħalfin li tresqu quddiem il-qrati tagħna b'akkużi ta' tixħim ta' korruzzjoni. Nstabu ħatja, marru priġunerija. X'għamel il-Partit Nazzjonalista biex jirriforma biex sitwazzjoni bħal dik jevita li terġa' tiġi? Xejn baħħ assolut il-Prim Ministru ta' dakinhar kien jiddeċidi hu kif jaħtar il-ġudikatura lil min jaħtar skont il-pjaċir tiegħu ta' dakinhar u ma bidlu xejn għax dik kienet il-konvenjenza fl-2020 jiena tellaqt proċess fejn bdilt il-mod kif jinħatar il-Prim Imħallef, bdilt il-mod kif jinħatru l-imħalfin fejn l-eżekuttiv jiġifieri l-gvern telaq għal kollox minn idejh is-seta' fil-ħatra tal-ġudikatura. Bdilna l-mod kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija permezz ta' sejħa pubblika sa wkoll li tmur ukoll għall-iskrutinju parlamentari. Saħħaħna l-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni. Fix-xhur ta' qabel ukoll kien inbidel il-mod kif jinħatar l-Avukat Ġenerali, l-istess kif jinħatar l-Avukat tal-Istat. Dawk huma l-vera bidliet. Dan kollu fil-waqt li konna qegħdin nagħmlu riformi li kienu ilhom snin twal illi kienu qed jinxtaħtu taħt it-tapit u minn ferm qabel l-2013, però fl-istess waqt li aħna konna qed inġibu dak ir-riformi, għax għal ħadd ieħor il-governanza hija mod ta' kif imur barra minn xtutna u jattakka lil pajjiżna. Kellek Ewroparlamentari f'isem il-Partit Nazzjonalista li kisru kull rekord għamlu 14 riżoluzzjoni kontra pajjiżna. L-iktar Ewroparlamentari li jżommu dan ir-rekord ta' riżoluzzjonijiet kontra artom stess, kontrikom, kontra l-poplu tagħkom. Kellek sa reċent il-David Kaza jikteb lil Bank Ċentrali Ewropew kontra Malti bħalu. Kellek un batħajjar minnu Peter Aġus jikteb lil deputat prezident, lil viċi prezident tal-Kummissjoni Ewropea biex tissospendi id-drittijiet tal-vot ta' Malta. Ta' taf xi jfisser li tissospendi drittijiet ta' vot ta' pajjiżna li jien imur fil-Kunsill Ewropew. U meta se tkun qed tittieħed dik id-deċiżjoni tant importanti fost oħrajn dwar sostenibilità tas-sussidji fil-qasam tal-enerġija li jiena ikolli dejja marbutin u ma nistax nivvota dwar il-ħtiġijiet tagħkom. Li meta se nkunu qegħdin niddiskutu dak li jrid Brussell illi jkollna sistema ta' tassazzjoni komuni madwar l-Unjoni Ewropea li tkisser il-kompetittività ta' pajjiżna, jien Peter Aġus rid jorbot li idejja u ma nkunx nista' nuża is-saħħa tal-vot illi tajtuni intom biex intom tiġu preġudikati. Dak li jrid Peter Aġus imma mbagħad l-ħaġa li jagħmlu tafu x'inhi. Illi talbu illi l-aktar minn 2000 miljun euro illi lura fl-2020 irnexxieli nin-negozja fi sem pajjiżna aktar mid-doppju ta' dak illi ġabet l-Amministrazzjoni Nazzjonalista. Da tafu x'iridu aktar minn 2 biljun euro ta' fondi illi jiġu friżati, li jiġu sospiżi, li ma jingħatawx lilkom biex dak il-flus li huma tagħkom bis-saħħa tan-negozjati li għamilna fl-Lulju tal-2020, li bihom nistgħu nibqgħu nagħmlu proġetti tas-saħħa, proġetti tal-infrastruttura, proġetti ta' skejjel ġodda, għat-tfal tagħna, proġetti ta' ambjentali. Dak il-flus, flok jiġu għandna l-Maltin u l-Awċin, jibqgħu għand il-barra nin ġewwa Brussell. Dak illi jridu l-Ewroparlamentari prospettivi tal-Partit Nazzjonalista. Dak illi tfisser il-governanza li hu modda illi biha jagħmlu kemm jifilħu saħħa
kontra pajjiżna, il-barra minn xtutna li jużaw il-Parlament Ewropew biex bis-saħħa tal-għodot l-għandhom hemmhekk taħt il-kappa tas-saltna ta' dritt jagħmlu s-saħħa kollha tagħhom biex tbagħti inti. Se ngħaddu għall-aħħar domanda tema tagħha hija Malta fl-Ewropa. Dr. Grech, l-MPs nazjonalisti ġu kritikati, il-Partit Laburista anke matul din il-kampanja għal li l-MPs tal-Partit Nazjonalista, l-Europarlamentari Nazjonalisti, jaħdmu kontra Malta fi Brussel. Kif twieġeb u tirrispondi għal din il-kritika li tissir anke lejla rimarki tal-Prim Ministru fuq ħidmet l-Europarlamentari tal-Partit Nazjonalista? L-ewwel ħaġa iva, se nwieġbek, ma se jwieġeb ukoll meta semma ta' tliet imħalfin. Dik id-differenza li fi żmienna meta kien hemm tliet imħalfin, li naqsu x'ġara. L-istituzzjonijiet ħadmu mill-ewwel u tresqu l-qorti. Dik id-differenza ħadd ma kellu għalfejn imur jagħmel inkjesta, ħadd ma kellu għalfejn jitlob biex isir inkjesta kif għamlu diversi esponenti tal-Partit Nazzjonalista wkoll l-NGO Repubblika. Dik hija d-differenza l-istituzzjonijiet ħadmu mill-ewwel u ittieħdu l-passi u jeħel u jpattija konsegwenzi tiegħu. Mhux biss iż-żgħir imma wkoll il-kbir. Imma inti differenti. Inti żgħar ibatu u jwieġbu għall-konsegwenzi. Jekk xi ħadd jiffirma ċek biex isarfu ġewwa grocer li xi ħadd dak jitressaq il-qorti fuq money laundering. Imma sħabek li qegħdin jaħslu l-flus, dawk tibqa' tipproteġihom. Dik hija l-ipokrezija u d-differenza. Semmejt illi għamilt ħafna riformi. Ma stax tagħmel mod ieħor. Kellek il-Kummissjoni Venezja li kienet qiegħda tafsek u fil-fatt spiċċajna grey listed dal-pajjiż fi żmienek spiċċajna grey listed. M'intix qed tirrealizza li dak kollu kellek tagħmel għax ma kellekx għażla walla ħares ma miltux għax kont imġiel biex tagħmlu tgħid mhux għax xtaqt inti tlaqt ftit poter minn idejk. U jalla jkun hemm aktar riformi u se nkomplu nagħmlu anki aktar riformi. Ma tiġix titkellem fuq il-miżinformazzjoni għadek kifet illi aħna rridu innaħħu il-fondi Ewropej. Li kieku ma kienx għall-Partit Nazzjonalista, lanqas euro fondi Ewropej ma ġew fuq 20 sena. Malta rċeviet f'dawn l-aħħar 10 snin 1.6 biljun euro, 1,600,000 euro fondi Ewropej għaliex aħna membri Ewropej. Intom ma rridtux tkunu membri Ewropej. Aħna kontra l-fondi Ewropej meta nemnu hemm minna u għamilna ħafna ġid f'pajjiżna b'dawn il-fondi. Dwar ir-riżoluzzjonijiet illi semmejt li hemm għax jinteressawni dawn id-domandi speċifiċi tiegħek u nwieġibhom. Meta inti tagħmel xi ħaġa azzjoni kontra minu kriminali li llum fil-fatt għandek inkjesti maġisterjali li qegħdin jindikawlek biex ittieħed azzjoni ittieħdu azzjoni. X'int qed tgħidli, Prim Ministru? Illi il-poplu Malti huwa kriminali. Int qed tgħid li Malta hija kriminali minħabba ftit nies qed tispiċċa jeħel kulħadd dik hija d-differenza. Aħna ma rridux li ftit nies inkluż inti tibqgħu tagħmlu li tridu imma aħna n-nies komuni l-oħrajn nibqgħu imbagħtu l-konsegwenzi ta' għamilkom. Dik hija d-differenza. Aħna naħdmu għalik u hu jaħdem għalih. Mhux biss billi attakka l-istituzzjonijiet u anke l-qrati konfermaw li din l-istituzzjoni l-PBS u l-BA naqsu lejn il-poplu kisru il-drittijiet tagħna u allura meta ngħidha dik mhux qed nattakka qed ngħid il-fatt. Ma dak il-fatt jinkwetaħ. Ma dwar il-fondi Ewropej, dwar Malta fl-Ewropa kemm ħanibqgħu naħdmu anke l-Europarlamentari tagħna biex nibqgħu anki nġibu fondi mhux biex jinġibu l-fondi fuq il-karta billi dawk il-fondi mbagħad jintużaw. U jiġu assorbiti sew, tafu xini din il-lista turi. Illi l-absorption rate ta' kemm dawk il-fondi jintużaw f'pajjiż. Da' Malta da' fl-aħħar post. Għadu kif għalinna Malta l-ewwel fl-Ewropa. L-aħħar post, għaw isfel, Malta. L-inqas pajjiż li tassorbi fondi Ewropej minn dak li kunu available għalina. U tafu għalfejn, x'meta ma jkollokx pjan, meta inti ma tkunx taf fejn trid tmur, ma tkunx tista' tippjana, ma tinvestix. Għalhekk m'għamlux lanqas skola waħda ġdida fi 11 sena, konna nagħmlu skola ġdida kull sena. Għalhekk ma nvestewx għall-poplu, għalhekk nefqu l-flus tal-poplu l-investiment baqa' ma sarx. Aw allura l-għażla tiegħek nhar is-Sibt hija propju din. Hija bejn min jgħid ħafna u ma jwettax. Min jgħawweġ il-fatti u jipprova jbiħlek in-nuqqas ta' verità. U bejn min
aħna nibqaw għalik determinati biex mhux biss inwettqu fuq livell lokali mingħajr irbit, mingħajr ħakma ta' gvern li jrid jakkes il-Kunsilli Lokali, li jrid ikompli joħdilhom il-fondi, li jrid ikompli joħdilhom anki l-irwoli tagħhom għal partit li emmen fil-Kunsilli Lokali u emmen fl-Ewropa. Is-sibt li ġej li kieku l-Partit Nazzjonalista ma daħħalx il-Malta fl-Ewropa fuq għażla tal-poplu u ma daħħalx il-Kunsilli Lokali, laqas ikollok elezzjonijiet. Din hija d-differenza u dawn huma kienu kontrihom it-tnejn. Għalhekk l-għażla tiegħek. Nhar is-sibt li ġej inti għandek għażla, għandek vot. Jekk mhux fidejk, mhur iġbru. Però jekk huwa fidejk, int għandek tużah. Għażel int, flok jażel ħadd ieħor. Għaliex x'irid għalih? Irid gap kbir. Iridek ittih mandat kbir biex jibqa' jagħmel dak li qed jagħmel. Fil-fatt, inti għandek kif saqsejtu li hemm. Qed lu għadek qed titgħallem, għandek xi apoloġija, żgur ma jagħtix apoloġija, kif m'għamilx apoloġija lilhom Jean Paul Sofia, kif m'għamilx apoloġija lil kull min ipprova ma jagħtix kasu f'dan il-pajjiż. Kif m'għamilx apoloġija kull meta kellna mewt fuq il-post tal-kostruzzjoni u jibqa' ma jagħmilx l-affarijiet bis-serjetà, tant li spiċċa jikkundanna kulħadd. U għalhekk id-differenza, għalhekk id-differenza jibqa' għalih iżolat anke fuq l-għoli tal-ħajja, għax anke l-German Workers Union qablet magħna fuq li ma jkunx hemm taxxa tal-kol. Baqa' iżolat. Jew triċ lil min Partit Nazzjonalista illi id-kandidati kollha tiegħu huma iddedikati biex propju jaqdu lilek. Fil-Kunsill Lokali tiegħek u fil-Parlament Ewropew. Tajna diġà r-riżultati ġibda lill-Malta anke mill-Ewropa għajnu nitbar fosthom il-fondi fejn jidħlu l-qasam soċjali, fejn jidħlu l-work-life balance propju b'ħidma ta' Ewroparlamentaru parlamentari tagħna. Ħanibqgħu bid-deputati tagħna li tagħżel, speċjalment jekk ittina t-tielet siġġu biex inkunu nistgħu naħdmu b'magna ikbar għalik fl-Ewropa u b'magna iktar b'saħħit għalik f'kull kunsill lokali f'Malta u f'Għawdex. L-għażla għalik, għall-leżis tiegħek, għall-futur tiegħek, għall-futur ta' wliedek, għall-futur ta' pajjiżek. Prim Ministru, qed nitkellmu dwar l-irwol ta' Malta fl-Ewropa, fl-istess waqt issir kritika lejk li f'Malta tajt mod u fi Brussell tagħmel mod ieħor. Din hija kritika li saret pereżempju fil-pożizzjonijiet li ħadt fil-konfront ta' kwistjonijiet ġeopolitiċi. Kif tirrispondi għal din il-kritika? Diġà fil-fatt id-domanda tiegħek diġà kelli l-opportunità li weġib aktar qabel. Fejn il-miżinformazzjoni konsistenti tal-Partit Nazzjonalista f'dal-aħħar xhur pruvaw jgħidu illi fuq il-kwistjoni ta' dak li jrid verament il-Partit Popolari Ewropew tagħhom ituħlilna. Meta huma b'mod ċar iridu investiment fl-industrija tal-armi, mbagħad jippakkeġġjawha taħt l-isem sabiħ tad-difiża. Fil-waqt li l-pożizzjoni ta' pajjiżna kienet waħda mill-iktar ċara, għandna obbligi kostituzzjonali. Qabel inżamm l-ewwel kunsill li tratta dwar dan is-suġġett, jiena kont ċar anke fuq il-livell tekniku. Jekk tridu niġi Brussell u d-deċiżjoni tiegħi tkun dik li napprovaw il-konklużjonijiet tal-Kunsill, iridu jiddaħlu salvagwardji ċari illi n-newtralità, il-paċi u n-non-allineament ta' pajjiżna mhux se jiġu preġudikati. Dik mhux darba ddaħlet, iddaħlet darbtejn fit-tekst tal-Kunsill Ewropew, f'żewġ istanzi biex niżgura l darba darbtejn li l-pożizzjoni unika kważi kważi ta' pajjiżna tiġi totalment salvagwardjata. Imma l-Partit Nazzjonalista ma jgħid xejn, anzi jipprova jgħid l-oppost meta bl-iswed fuq l-abjad hemm bl-aktar mod ċar illi dik is-salvagwardja inżamm b'mod ċar. Imma għaliex il-Partit Nazzjonalista jipprova jbigħ il-miżinformazzjoni wkoll? Għaliex hekk jaqbel l-Ewroparlamentari prospettivi tiegħu dawk uħut minnhom li qegħdin fil-kariga diġax fi Brussell jekk tieħu pożizzjonijiet favur pajjiżek u li ma jkunux jintogħġbu mal-imxija tal-kurrent li jrid jieħdok fi Brussell, iċ-ċansijiet tiegħek li taħta fl-aqwa karigi għalik jiġkienu jew jiġu fix-xenjin l-interess tagħkom għandi, l-interess tal-pensjonanti tagħna, taż-żgħażagħ tagħna, tal-ħaddiema tagħna, tas-self-employed ġewwa pajjiżna, tas-setturi kollha tas-soċjetà tagħna li mhux neċessarjament se jibbenefikaw, anzi fi żgur ma jibbenefikawx minn din l-istrateġija illi trid Brussell illi ntellgħu il-percentaġġ tal-GDP fin-nefqa fuq l-armament. Jiena n-nefqa rrida fis-soċjal, fl-edukazzjoni ta' tfal tagħna, fl-oqsma tas-saħħa, f'aktar benefiċċji soċjali meta jiġi l-budget illi ġej f'Ottubru li ġej, fil-li nkomplu nsaħħu l-pensjonijiet, iċ-children's allowance, il-benefiċċji illi nagħtu b'mod ġenerali mbagħad ikollok dal-argumenti
اللي تيجي تيت احنا ماهنيش قد نمنو سي الجده بنينا سكولا في النادور وتلزاينا الفوندي اوروبي لين تيت تيت انالار انالار ابزوربشن ريت ابرمتي لي انالار ابزوربشن ريت مو فيروجين اتيت الرانجاينيا سكولا توتالمنت ديك دخل في البريسر فاينال فاتشاتا او الرياكسيون تاع فوش كاين جايا تناوغرا ديال السكولا البريزيدنت تاع الكوميسيون الاوروبيا ويعملوا كم يفلخوا خسارة باش يبروفاو يرديكولاو داك ليزفلوب صبيح جيت البريزيدنت فون دير لاين حدني عنا دور وكانت مرافلياتا بالجمل تاع سكولا لرنا شلنا نعملوا نسميو كل سكولا تاع المسيدة فوس ديفيرس يجيفيري دي الميزانفورماسيوني سو كاب تاع لوبوزيسيوني اهي ارتيت الفات كيف نوما حل مبات البوبلو يكلو زوج ستامبي اصدا لي يكونوا فيري تيري ومبات البوبلو يديشيدي بينتهم الاستس فوق الاتاك اللي سميت استيتوزيونالي اكثر قبل منتهم تنساو l-attakka ma l-ewwel għadtilna l-bija jixrq ilha li tiġi attakkata, l-kummissarju jixraq lu jiġi attakkat, l-avukat ġenerali jixrq ilha li tiġi attakkata, dak ir-rispett li għandkom lejhom. Però nfakrek ukoll li attakkajtu speċifikatament intom għamiltu fil-madwar il-Maġistrat Nadin Lija. Għamiltu attakk speċifiku fuq l-imħallef Giovanni Grixti ftit tal-minuti qabel kellu jagħti digriet importanti. Jiġifieri dawk il-membri tal-ġudikatura kien ħakhom ukoll li jiġu attakkati, semmejt fuq steward dat li rċivejna ittraw ma għamilna xejn, mu veru xejn miżinformazzjoni. Immedjatament l-avukat tal-istat indaga l-fatti wieġeb għal dik litra miegħu inkarigajna ditta ta' avukati immexxija minn dak li llum huwa membru imħallef tal-ġudikatura tagħna illi l-uffiċċju tiegħu huwa wkoll firmatarju ta' dik litra fuq kollox imbagħad iċ-ċertifikat ta' kif l-amministrazzjoni mmexxija minn jaġi x'Edward Stewart jagħtihuli l-Awditur Ġenerali illi inti selettivament tagħżel illi tikkwota f'biċċa, però fejn jagħtina dak iċ-ċertifikat ta' korrettezza, rettezza u integrità ta' kif ħdimna, dejjem tagħżel illi ma tiċċitax, però lil hinn minn hekk meta niġi għad-domanda tiegħek li hemm fuq dak li huwa ta' importanza għal livell Ewropew. Ikollok il-populiżmu li jerġa' jerfa rasu meta l-kap tal-Oppożizzjoni, meta ġi mistoqsi domanda tant importanti, x'taħseb dwar it-tkabbir tal-Unjoni Ewropea joħroġ jiġri. U jgħid iva, għandu jkun hemm tkabbir. Sejna mhux xi wieħed minn dawk li qed ngħid m'għandu qatt ikun hemm tkabbir. Imma sur kap tal-Oppożizzjoni, qabel mor tiġri u għamilt dak li qaltlek biex tgħid u li tkun mill-ewwel favur tkabbir ta' malajr aċċellerat, rajt x'inhuma l-konsegwenzi fuq dak in-nies li qed isegwuna llejla. Qed tilhom illi dak l-aktar minn 2000 miljun euro illi n-negozja l-gvern immexxi minn erba' snin ilu jekk jiżdiedu l-istati membri minnu fih. Nistgħu niġu f'sitwazzjoni li mhux tal-li nitilfuhom kollha, tal-li niġu f'qagħda li pajjiżna jkun kontributur li jkollu jagħti, mhux inbeżżet inkun fattwali. Dik il-konsiderazzjoni insaqsik ħadtha qabel għamel dak l-istatement illi huwa maġġel il-pożizzjoni li trid il-familja politika illi inti tifforma parti minnha, l-EPP. Jiġifieri li jitnaqsu l-kummissarji fil-Kummissjoni Ewropea. Ħadtha konsiderazzjoni qabel ikkommettejt ruħek dwar jekk iva jew le, u inti kommettejt għadek origament mort tiġri tgħid li għandu jkun hemm mitkabbir minnu fih tal-membri stati tal-Unjoni Ewropea jiġifieri jillet ngħid huwa. Illi meta qed nitkellmu dwar dit tema tan sensittiva ma nkunux populisti u ma naġlux. Iverifikajt jekk it-trattat u x'se jiġi impattat dwar dawk li huma materji ta' kompetenza nazzjonali bħat tassazzjoni jekk dak it-tkabbir u x'se jimpatta l-effetti ta' trattat tal-aħħar xhur kellna niġġieldu bis-saħħal dak li huwa ta' kompetenza nazzjonali insemmi fil-kwistjoni ta' sanzjonijiet il-mod kif impattat il-bandiera Maltija. Inġustament fil-waqt li pajjiżi oħra bdew jibbenefikaw b'dawk li bdew jidderreġistraw minn pajjiżna għamilna ġlieda u rbaħnija għax kellna kwistjonijiet ta' kompetenza nazzjonali illi ħarisnihom bis-saħħa dak kollu inti lest illi dbijaw biex nintogġbu ma' ħaddieħor. Insomma, strateġija konsistenti tal-Partit Nazzjonalista din ftit ilu niftakru xurilu taħart illi jint Grek, il-familja politika, il-familja politika li tifforma parti minna, tappoġġja gvern Grek illi nstab ħati illi huwa ndagat dwar wiretapping, phone tapping tal-avversarji politiċi tiegħu. U nippruvaw inħamġu lil-pajjiżna. Basta nappoġġjaw lill-gvern Grek għaliex fl-EPP għandhom is-saħħa u diktejn fl-interessi tal-Europarlamentari Nazzjonalisti għalhekk illum illi l-għażla ta' nhar is-Sibt hija għażla forsi importanti aktar minn kull elezzjoni oħra ta' qatt qabel tal-Parlament Ewropew. Għażla ċara ta' fiduċja fit-tmexxija tal-gvern immexxi minni, għażla ċara bejn Bernard Grech u jien, għażla ċara bejn Bernard Grech il-Partit Nazzjonalista, l-Europarlamentari kandidati fisem il-Partit Nazzjonalista u dawk
f'isem il-Partit Laburista għalina Malta tiġi dejjem l-ewwel, intom tiġu dejjem l-ewwel għalina il-poplu, il-prioritajiet tal-poplu, l-aspettattivi tal-poplu, l-aspirazzjonijiet tal-poplu dejjem jiġu ta' priorità għalihom aħna se nibqgħu naħdmu ta' kuljum b'ħafna u ħafna saħħa għalhekk illi nitlobkom illi tisilfuni mill-ġdid il-mandat ta' fiduċja tagħkom ħalli dik il-ħidma tibqa' għaddejja bis-saħħa l-qudiem għalhekk is-saħħa lill-Awċin u s-saħħa lill-Maltin. Prim Ministru, kap tal-Oppożizzjoni, grazzi ħafna tas-sem tagħkom f'dan id-dibattitu finali lejla, grazzi l dawk kollha li segwu mhux biss dan id-dibattitu finali iżda x-xandiriet li tellgħu matul dan ix-xahar. Bitħejja l-appuntament elettorali ta' nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju. Mingħajr tiegħi ningrazzjakom tal-ħin u l-attenzjoni tagħkom, nawguralkom il-kumplament tal-lejla tajba.